L-avukati difensuri ta' numru ta' akkużati brabta ma' l-inkjesta dwar il-konċessjoni tal-istariet tal-Magistrat Gabriela Vella talbu li l-prosekuzjoni biex ti' provdi l-evidenza brabta ma' l-ordni ta' frizar li imposta fuq l-akkuzati. Dan kif il-ġima komplet il-kawza fil-konfront ta' Chris Fern, Edward Cicluna u numru ta' personi oħrajn e kif ordnati mill inkjesta tal-Magistrat Vella li damet erba snin u nofs biex l-estiet. L-avukati difensuri talbu biex l-ortimat kunx bil-stimbru izdati deċizjoni f'dan il-rigward, il-difiza ikkontestat l-ordni ta' frizzar to' 20 miljon euro u 40 miljon euro rispettivament u staqsow kem dan u u kif ġow ikkalkulati dawn l-ammonti gbar ta' flus. Il-prosekuzzjoni għalet li liġi ma' titlobx l-evidenza biex t-ġustifika l-ordni ta' frizzar l-avukati Franco De Bono u Stefano Filletti sostnu li l-ammonti ta' frizzar ma' jħorġux mill-inkjesta l-magistrat Vella. Il-prosekuzzjoni ma' pozizjoni biex taddi informazzjoni jew evidenza fejn jintqalla Monti Flordni tal-Frizar fil-konfront tal-akkużati f'din is-seduta mmexxija mill-Maġistrat Leonard Karwana kien numru ta' xieda li xiedu.